Għat-tiġdid tal-Knisja tistijaj fi żminijietna bħal kull żmien il-kelma tal-Alla tibqa' għajn indispensabbli biex il-Knisja dejjem taraf tiġġedded. U llum xtaqt hekk nitlaq minn ispirazzjoni li tagħna l-Papa Benedittu XVI fis-16 ta' Settembru fl-2005 meta f'diskors li għamel ġewwa Castel Gandolfo kien qal illi il-Lectio Divina se ġġib fil-Knisja tiġdid spiritwali u rebbija ġdida. Ekku il-Papa ipoġġina allura il-qari attent forma ta' talb tal-kelma tal-Alla bħala għajn għat-tiġdid tal-Knisja fi żminijietna. Il-Papa Benedittu XVI kellu dil-konvinzjoni fil-qalb tiegħu illi it-talb il-kelma tal-Alla iġib it-tiġdid u rebbija ġdida fil-Knisja. Dina fuq hija l-esperjenza ta' diversi qaddisin illi l-kelma tal-Alla ġabet bidla sħiħa fil-ħajja tagħhom. Din hija l-esperjenza ta' tant movimenti ġodda fil-Knisja illi jimbtu minn żmien għal ieħor anke fi żminijietna fejn naraw illi l-bażi tagħhom hija smieħ ġdid tal-kelma tal-Alla. Naraw moviment seħħ fil-Knisja ta' komunitajiet żgħar li jimbtu madwar il-kelma tal-Alla. Għandna dan il-grazzja antika u ġdida ta' gruppi jiffurmaw il-Lectio Divina, ngħid antika u ġdida għaliex mhuwiex metodu ġdid ta' kif titlob il-kelma tal-Alla, huwa metodu li nsibuh fit-tradizzjoni ħajja tal-Knisja, però li issa u diffuż qalb il-poplu tal-Alla mhux ristrett għal xi ftit nies jew xi monasteru, imma qiegħed fil-qalba ta' tant kattoliċi, tant insara. Hekk u nixtieq li llum nirriflettu fuq il-Lectio Divina sabiex inħallu l-kelma tal-Alla tkun għajn ta' tiġdid vera l-Knisja. Il-Knisja titġedded billi tmur għall-eruq tagħha li huma il-kelma ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-Knisja anke fl-evanġelizzazzjoni l-ġdida m'għandha l-ebda pjan ġdid x'tagħmel, il-pjan huwa wieħed il-Vanġelu ta' Ġesu li dejjem titrasslu b'mod ġdid lin-nies ta' żminijietna. Però biex nitwasslu b'mod ġdid irid ikollna evanġelizzaturi ġodda, kif kien ħobbjiet il-Papa Ġwanni Pawlu II, evanġelizzazzjoni ġdida jfisser li konna evanġelizzaturi ġodda u biex ikollna evanġelizzaturi ġodda li ikollna nies li jisimgħu mill-ġdid il-kelma tal-Alla fil-ħajja tagħhom. Qabel ma nidħol għal dak li huma b'mod klassiku l-erba' tappi tal-Lectio Divina, nixtieq ngħid ftit il-Lectio Divina x'mhijiex, għax xi kultant meta l-ħaġa tkun taf x'mhijiex u mbagħad tifhem aktar x'inhi. Il-Lectio Divina mhijiex Bible study, studju bibliku. Bible study huwa meta inti batt il-kelma tal-Alla, bad dizzjonarju bibliku magħha u enċiklopedija biblika magħha, kummentarju bibliku magħha u atlas bibliku magħha u b'dawn il-ejjun ta' studju taqbad tema u tistudja kif tiżviluppa fil-kelma tal-Alla. Jew taqbad silta u tara eżattament l-aspett pereżempju eżegetiku, ġifieri il-kliem xi jfisser eżatt, l-istruttura tal-vers, tmur għal-lingwa oriġinali li bi nkitbet l-iskrittura, allura fil-każ tat-Testament il-Qadim bl-Ebrajk, fit-Testament il-Ġdid, allura bil-Grik. Tara eżattament dik il-kelma kif hija mibnija pass pass, il-kuntest li fiha nkitbet, il-ħsieb tal-awtur x'kien. Jekk nistgħux inqabluha ma' siltiet oħrajn fl-istess iskrittura, jekk nistgħux inqabluha ma' kodba li mhumiex fil-kanoni tal-iskrittura jew li huma fil-letteratura ta' dak iż-żmien li nkitbet il-Bibja. Ġifier dan huwa l-istudju bibliku li huwa ċertament sabiħ, importanti, li huwa essenzjali wkoll ma nistgħux ngħaddu mingħajru fil-ħajja tal-Knisja għaliex inkella jekk il-kelma tal-Alla nġibuha tfisser kollox mingħajr ma nifhmu anke l-eruq vera tagħha tispiċċa ma tfisser xejn fl-aħħar mill-aħħar. Imma l-Lectio Divina mhijiex mela li inti tagħmel Bible study, studju bibliku. Il-Lectio Divina laqqas ma hija qari spiritwali. Lectio Divina
huwa qari divin, imma mhux qari spiritwali fis-sens fejn fien bajt id-djarju ta' Santa Faustina Kowalska u naqgħod naqrah biex inkun qrajtu anke biex nitgħallem minnu. Mhuwiex qatt fejn fien enċiklika tal-Papa u qed naqra dak ukoll huwa qari tajjeb, qari divin, imma maħniex nitkellmu minn qari spiritwali. Qari spiritwali wkoll għandu postu, għandu loku, huwa importanti ħafna fil-mixja spiritwali tagħna. Sfortunatament inħoss li ħafna minna insara f'Malta għandna ċerta qass fuq il-qari spiritwali li naqraw letteratura tajba. Faċilment naħlu l-ħin naqraw ħafna affarijiet li forsi bla sugu, bla sustanza fuq l-internet, fil-gazzetti, fil-ġurnali u fil-rivisti, imma ftit nidedikaw ħin biex naqraw materjal tajjeb, anka forsi anka daqsxejn ta' ċertu livell fil-fidi tagħna l-Isranija Kattolika. Il-Lexio Divina mela lajja Bible Study, lajja qari spiritwali, laqas ma hija xi prayer meeting. Meta ssir fi grupp, ġifieri mhix laqa ta' prayer group, laqa ta' talb, hekk fejn intaqgħu nfaħru l-Alla, nagħmlu adorazzjoni, nitolbu rużarju. Le, u ċertament dawn huma kollha tajbin ukoll, però hija mod partikolari ta' kif inti titlob. Il-Lexio Divina, mod tradizzjonali, fis-sempliċità tagħha għaliex forom anke daqsxejn ftit differenti, nistgħu naqsmuha f'erba' mumenti. Fil-mument li inti nġabar titlob il-lezzjo, ġifier il-mument tal-qari, il-meditazzjo, il-mument tal-meditazzjoni, l-orazzjo, il-mument ta' talb, il-kontemplazzjo, il-mument tal-kontemplazzjoni. U se nieħu eżistijej biċċa dawn l-erba' tappi ħalli naraw kif b'mod personali, però mhux biss, anke b'mod ta' grupp, b'mod komunitarju, wieħed jista' jitlob bil-kelma talla f'din l-esperjenza tant importanti. Għaliex il-bniedem bibliku profondament huwa l-bniedem li jisma' l-Alla jitkellem, anka meta Alla jiskot. Għax anka skiet huwa kelma ta' Alla. Mela, meta inti tgħid ħammur nagħmel Lexio Divina, ħa nagħmel Lexio Divina. L-ewwel ħaġa nħeġġek għall affarijiet bażiċi li jgħoddu dejjem għal kull mument ta' talb. L-issib post u l-issib ħin, affarijiet prattiċi ħafna. Jekk int ma jkollokx post fejn titlob, jekk ma tiddedikax ħin biex titlob, tispiċċa ma titlobx. Ħin m'għandekx, il-ħin tittamlu. Millek tgħid nitlob jekk ikoll il-ħin, il-probabilità li ma titlobx. Tgħid irrid nagħmel il-ħin biex nitlob. Hija kwistjoni ta' priorità. Huwa vera li għandna diversi commitments, ħajja maġla, però hija kwistjoni ta' sempoġġu fl-ewwel post u prioritajiet fil-ħajja tagħna. Mela tagħmel ħin biex titlob. Biex tagħmel Lexio Divina, tagħmilx 5 minuti. Nissuġġerilek illi tagħti daqsxejn ftit ħin sostanzjali mqar nofsija fejn inti tista' tkun hemmhekk available kompletament għal mulej. U post fejn m'għandekx distrazzjonijiet. Ġifieri mobile titfih, telefon tal-lejbek kwietu, tista' ssib kappella, tista' ssib tmur fil-ġnien, fil-kamra tiegħek id-dar fejn ħadd ma jtelfek, ma l-importanti li tkun f'ambjent li lilek ma jtelfikx. L-ewwel mument nistidnek sabiex inti titlob lill-Ispirtu Santu. Għaliex? Għaliex dan mhux eżerċizzju li ħadd tagħmel ta' kemm inti bravu jew kemm inti minx bravu, kemm inti taf il-Bibbja jew kemm inti ma tafx il-Bibbja. Dan huwa mument fejn l-Ispirtu Santu se juża l-kelma talla, jew aħjar il-kelma talla taħt l-influss, taħt il-qawwa, taħt il-preżenza, taħt il-ħidma tal-Ispirtu Santu, ħassir kelma ħajja għalik. Imma dana mhux proċess biex tagħmlu waħdek, ħataqra biex tuħu talima. Mhux hekk. Huwa dak li Ġesu, dak li l-atti tal-Apostli jgħidulna dwar Ġesu, meta Ġesu fil-bidu tom l-istruzzjonijiet kellimhom permezz tal-Ispirtu Santu huwa dak li jiġri fil-Lexio Divina. Il-kelma permezz tal-Ispirtu Santu ħassir kelma ta' Kristu għalija personali fil-mixja tiegħi. Allura, l-ewwel mument huwa importanti li inti is-silta li tkun se titlob biha, u fuq din nixtieq ngħid is-silta x'silta tkun. Jiena ngħid li hemm diversi modi kif tażel bliema silta ħa titlob mill-kelma Alla. Tista' pereżempju u nirrikmanda ħafna illi nużaw is-siltiet
tal-liturġija ta' kuljum. Meta aħna parti li mmorru l-qudiesa, dawk minna li għandna ċans ġew dak li minna li għamlu ċans biex imorru għall-qudies ta' kuljum, nistgħu nsibu mument barra l-qudies biex aħna nerġu nisimgħu dik il-kelma li Ġesu jkun xandrinna permezz tal-Knisja f'dik il-ġurnata. Mela inti tista' tagħżel il-kelma li xxandrinna l-Knisja fil-liturġija tal-ġurnata. Tista' tagħżel illi tgħid fejn fien ħanaqbad Vanġelu u kull jum nitlob biċċa żgħira minnu. Allura taqbad Vanġelu jew ktieb ieħor bit-Testament il-Qadim jew ittra ta' San Pietru, ta' San Ġuda, ta' San Ġagbu, ta' San Ġwan, ta' San Pawl bit-Testament il-Ġdid. U tgħid ħanibdiha biċċa sakemm nispiċċa dak il-ktieb. X'fi dak jista' jkun mezz ieħor kif inti tkun tista' titlob is-silta li tagħżel. Mezz ieħor li tista' tagħżel li naħobb nissuġġerih ukoll għal min ikun qatt m'għamlu huwa li tagħżel il-posti ta' Rużarju mqaddes, 20 posta ta' Rużarju, issib dak il-misteru fil-kelma tal-Alla u tgħid ħanagħmel xahar nagħmel lezzjoni divina fuq il-misteri ta' Rużarju, ħalli nidħol iktar fil-profond tagħhom. Ġifieri tielet mod kif anke aħna nistgħu. Mod ieħor illi pereżempju tgħid ħanifoka biss fi żmien partikolari fuq il-passjoni ta' Ġesu. Mela taqbad il-passjoni ta' Ġesu minn Vanġelu għal ieħor u dik tkun il-via sagra biblika tiegħek. Li tagħmilha fl-istil ta' lezzjoni divina. Mod ieħor kif nistgħu nagħmluha li mhuwiex mod maġiku. Ġifieri tant qaddisin użaw dan il-mod f'kuntest ta' talb, f'kuntest ta' tfittxija, illi wieħed batta fidi jiftaħ il-kelma tal-Alla u s-silta li tiġih jagħmel lezzjoni divina biha. Nenfasizza li din mhix magics imma hija f'kuntest ta' mixja ta' talb. Għandna qaddisin kbar illi ħadu l-ikbar deċiżjonijiet ta' ħajjithom fuq dan il-mod ta' talb fosthom San Franġisk. Meta marru l-ewwel aħwa u ma kienx jaf eżattament x'iridu jgħixu, mar fetaħ l-Evanġelarju fil-Knisja ta' San Nikolò u l-ewwel 3 siltiet li ġewh kienu l-istil ta' ħajja illi Franġisku adotta ma' sħabu l-ewwel Franġiskani, illi baqgħu jimmarkaw il-ħajja tal-Franġiskani sal-lum il-ġurnata. Jiġifieri qed ngħid illi dan mhijiex maġija imma hija qatt ta' fidi li persuna tista' tagħmel f'mument u f'kuntest ta' talb. Mela, il-punt huwa li inti issib silta li tgħinek għat-talb. U għattilkom diversi modi kif silta illi aħna nistgħu insibuha. Mela nġbart tlabt l-Ispirtu Santu, is-silta preparajta diġà u se tagħmel. L-ewwel mument huwa l-mument tal-qari, il-lezzjo. Dan huwa mument meta inti taqra bil-mod, b'attenzjoni, b'vuċi li tinstema, ġifieri anke jekk tkun waħdek, jekk tista' inti taqra il-kelma b'silt b'vuċi li hija għolja, taqra din is-silta mill-kelma tal-Alla. Importanti li mhux minn xi ktieb ieħor, xi ktieb qari tajjeb kif semmejt fil-bidu dan mhux qari spiritwali mill-kelma tal-Alla. Waqt li taqra din il-kelma, tħalli din il-kelma tidħol f'moħħok u f'qalbek. Sakemm kważi jekk mhux kollha ma biċċet minnha titgħallibhom bl-amment. Huwa importanti li aħna nitħabbu daqshekk mal-kelma li anke t-test bibliku jekk jista' jkun nitgħallmuh bl-amment. Din esperjenza li nġu bżonn nesistija xi ġu momenti fejn konna bżonn San Franġisk il-memorja tiegħu kienet tajjeb għall-kodba jgħidu. Minflok il-kodba x'il-kelma tal-Alla tant kien jaf anke bl-amment kelma b'kelma illi il-memorja kienet tuħu post il-ktib tal-Bibja. Għaw tajb niftakru li huwa Alla qed ikellimna permezz għas-silta, ġifieri għalkemm hija lezzjo, ġifieri qed taqra f'dan il-mument, imma aktar milli qed taqra qed tisma' illa Alla ikellmek. U allura il-mod kif aħna naqraw il-kelma f'dan il-mument ta' lezzjo divina ukoll irid ikun hemm ħanitek ċerta arti fih. Mhux taqra bħal meta isek qed taqra rivista, magazzin, il-gazzetta. No, le, imma taqra kelma. Taqra bil-mod.
ma taqrax taġġel. Tħalli dik il-kelma tereq, tippenetra fik. Immaġina meta jkollok vit. Tistgħu jew tiftħu u l-ilma jinżel bil-goff. Jew inkella tiftħu bil-mod b'tali mod li jibda jqattar qatra. Hekk irid ikun il-qari tal-Lectio Divina. Mhux qrajt il-kelma Gas Down biex tfittex taqra. Trid il-paċenzja taqra qatra. Imbagħad waqt li taqra anka jifhem sew il-fatti kollha mis-silta. Tħallix dettalji li għodu jaħrbulek, imma ismaħħa meta isma' dettalji. Ġifier dan il-mument l-ewwel importanti tal-ewwel step tal-Lectio Divina hija din il-qari u smieħ fl-istess ħin attent mela tittaqra bil-mod u tittisma' b'attenzjoni. Jekk hemm bżonn, il-kelma fil-bidu taqrajx darba, imma aqra iktar minn darba. Sakemm tereq. Din il-kelma tereq. Bħal meta l-vit taqattar l-ilma ħanżom l-istess metafora u jkollok sponza taħtu. Jekk ikollok sponza, dik il-qatra tereq fl-isponza. Jekk ikollok blata, dik il-qatra tisplaxja, no? Ma meta għandek sponza, dik tereq fiha u hekk irid ikun ismieħ b'attenzjoni tal-kelma talla fil-Lectio Divina. Ismieħ li dil-kelma tereq ġewwa fik. Meta inti qrajt bil-mod darba 2, 3 iktar jekk hemm bżonn, il-kelma ħallejta tereq, ħalli ftit hekk ta' skiet. Oqgħod daqsxejn hekk. Oqgħod ftit mal-kelma. Oqgħodu fil-kumpanija ta' xulxin. Int fil-kelma u l-kelma fik. Dak li Ġesu qal, jiena fikom u intom fija. Imbagħad immorru għat-tieni tappa tal-Lectio Divina li hija il-meditazzjoni. L-iskop tal-meditazzjoni huwa li inti issib il-verità moħbija ta' dak li hemm miktub fil-kelma. Ġifieri, il-kelma li issa smajt, eżattament imma dil-kelma xi tfisser? X'irid jgħid l-awtur biha? Għalhekk wara li inti tkun rajt, tibda tħaffer u tinżel fil-fond sas-silta bħal meta qed tfittex teżor moħbija ħalli tiskopri x'inhu dan it-teżor li hemm wara din il-kelma. U kif tħaffer ħanidu hekk biex issib dan it-teżor moħbi wara kull kelma. L-ewwel ħaġa billi tipprova tifhem sew it-test li hemm fih innifsu. Issa hawnhekk biex nagħmluha dawk li jkunu ftit preparati anka forsi b'daqsxejn ftit studju, allura jistgħu jużaw anka momenti fej dal-moment jistgħu jużaw ftit kummentarju tal-kelma talla biex tifhmu eżatt l-awtur xi jgħid. Dawk li forsi m'għandhomx miħtla ma' dan l-apparat ħanidu hekk ta' studju, illum għall-grazza talla għandna diversi anka kodba illi din il-biċċa ħanidu hekk jagħmlu ilek lesta, u meta ssir fi grupp jista' jkun hemm min jipprepara. Jipprepara anke b'daqsxejn ftit formazzjoni, konsultazzjoni ma' xi ħadd li jifhem ma' ftit kodba tajbin, jipprepara u jippreżenta din il-parti, no? X'tifhem eżattament it-test fih innifsu. Biex tfittex il-messaġġ talla fit-test, allura titteżamina l-azzjonijiet, x'inhu jiġri, is-sentimenti, in-nies involuti f'dak it-test li qed taqra mill-kelma, x'qed iħossu, x'qed jgħaddi minn qalbhom, x'qed jgħaddi minn moħħhom, x'qegħdin jagħmlu, x'inhu l-ambjent, iċ-ċirkustanzi li fiha qed isseħħ il-ġrajja li qed naqra. U allura tieqaf fuq kull sentenza u jekk hemm bżonn fuq kull kelma u tifliha bir-reqqa ħalli tifhem kelma b'kelma x'qed jgħid. It-tieni mod kif tagħmel din meditazzjoni li mela wara li tifhem l-ewwel il-vers, il-kliem x'qed jgħidu, iġġib f'moħħok u jekk ikun hemm bżonn erġa' qra l-kelma hawnhekk. Siltiet oħra mill-kodba mqazza li għandhom x'jaqsmu ma' dak it-test li inti tkun rajt biex bekk tifhem aħjar fid-dawl ta' siltiet oħra. Jekk is-silta li tkun għasilt, pereżempju mit-Testament il-Qadim, tfittixha fit-Testament il-Ġdid
u l-ġdid fit-Testament il-Qadim u t-Testament il-ġdid fl-4 Vanġeli differenti, fid-daw tal-ittri ta' Pawlu, ta' Ġwanni, ta' Pietru, Ġuda, Ġagbu, ittra lil-Lut, l-Apokalissi. Ġifieri dik il-kelma mela wara li tifhimha kif inhi miktuba, tista' anka biex tgħinlek fil-meditazzjoni tifhimha f'kuntest iktar wiesa' minn dik is-silta li qrajt fejn fina summu inti qed tagħmel meditazzjoni dwar Ġesu li jgħid li jiena d-dilja vera. U intom il-frijej. Allura tiftakart fit-textit fl-Antik Testament meta għandna l-komunità ta' Iżrael mqabbla ma' dik id-dilja, Alla kemm iħobba, kemm jieħu ħsieba, allura tifhem iktar xejn Alla fl-Antik Testament dwar Ġesu li huwa d-dilja vera u aħna fih bħala Knisja. Allura din l-għożża li Alla l-Missier għandu lejna kif jkurana, jieħu ħsiebna, jiżborna, jnaddafna. Kelma iddawar l-oħra. Pereżempju, inti tkun qed taqra fejn fin il-Beatitudnijiet f'San Mattew, qed tagħmel lezzju divina bihom u din il-meditazzjoni tgħid ħa naqrom ukoll minn San Luqa, ħa nara San Luqa fejn poġġi forsi iktar enfasi minn San Mattew, fejn San Mattew forsi żied iktar, ċemm iktar li mhux f'San Luqa. Jew dan il-mod sabiħ biex il-meditazzjoni tagħna tkun iktar rikka. It-tielet ħaġa li tittamel fil-meditazzjoni hija li inti tfittex il-messaġġ li Alla għandu għalik personali. Mela issa fil-meditazzjoni mhux tiqaf biss fuq il-kliem xi jfisser, mhux tiqaf biss tifhem dik il-kelma kif tista' tifhimha fid-dawl ta' kliem ieħor fl-istess kelma Alla, imma dik il-kelma lili. Limi dik il-kelma lil mulej qed jgħidli llum. Limi dik il-kelma minn dak li tlabt mill smajtu fil-qari tal-kelma Alla tottalija issa fiċ-ċirkustanzi konkreti li jien għaddej minnhom fil-ħajja tiegħi. Importanti li dina naslu għalija għax il-meditazzjoni mhix studju fuq il-kelma, imma l-ewwel nifmu il-kelma x'qed tgħid, imbagħad immorru għal dak li Alla qiegħed jgħid fil-ħajja tiegħi b'mod partikolari. Allura, hekk inħeġġiġkom pereżempju wieħed jista' fejn fin jagħmel highlights bil-Bibja. Jew inkella jista' jikkopja dak il-vers u jpoġġiha x'imkien ieħor, jikdbu x'imkien biex ikun jista' jgħinu. Huwa importanti ħafna li jieħu nota tagħha. Imbagħad ngħaddu għat-tielet tappa li hija l-orazzju, it-talb. Sissa kien Alla li kelmek permezz tal-qari u l-meditazzjoni, il-lezzju u l-meditazzju. Issa l-waqt li titkellem int, huwa l-mument meta inti twieġeb issa l-kelma, u l-kelma Alla tista' tnissel fik diversi sentimenti, tista' bbażi tal-kelma laqtitek inti tfaħħar il-mulej, trodlu ħajr, turi x-xewqa tiegħek, tnissel soba tal-nubietek, tinterċedi għal ħadd ieħor. Imma l-mument li inti abbażi tal-kelma li laqtitek issa tibdilha f'talba huwa int li titkellem ma' Alla fuq dak li Alla stess ikun għallek. Allura hekk issa l-kelma ssir dialogu. Alla li tkellem, rajt fiex kelmek permezz tal-kelma tiegħu, issa int illi sejjer tkellmu lura. Allura huwa l-mument mela rajt u smajt mod attent, immeditajt il-kliem xi jfisser u xlaqtek u dak issa tibdlu fid-dialogu ma' Alla. Imbagħad ir-raba' aspett jiġi il-kontemplazzjoni. F'dan il-waqt tista' terġa' taqra s-silta u terġa' tiggusta bil-mod il-mod fid-dawl tal-ġdid li issa ksibt fil-kelma. Fil-bidu qrajta għadek ma kontx taf il-mulej se jgħidlek. Immeditajt, taf x'qallek, tkellimtu, issa erġa' qra il-kelma u erġa' fimha iggusta fid-dawl ta' dan l-arfin li inti irċevejt. Din hija l-kontemplazzjoni fejn issa inti din il-kelma taħt fek tibqa' maħtuf fiha u din hija rigal ta' Alla. Ġifieri l-ewwel tlieta nistgħu nagħmluhom aħna biex ngħidlek. L-aħħar waħda huwa Alla li jrid jagħtina din il-grazzja li idewwaqna din il-ħlewwa tal-kelma. Idewwaqna li nistaġbu biha, idewwaqna fil-li noqogħdu fiha. Huwa mument meta aħna nistrieħu tassew fil-mulej. Hija il-mument meta noqogħdu fil-preżenza tiegħu, meta mhux aktar il-ħsibijiet qegħdin jippruvaw jaħtfuna, ma meta l-qalb tagħna issa tinqabad fih
li għadu kif kellimni. Dan Alla li kellimni issa qalbi tistrieħ fih. Allura moħħi jistrieħ fih, ruħi tistrieħ fih u nibqa' fiskit u fil-ħemda. Il-lezzjoni divina tista' talaqa talba sempliċi tal-missierna b'Ave Marija u Glorja tpoġġi dan il-mument taħt il-ħarsien ta' Marija. Meta nitolbu b'dan il-mod eżistijaj, hekk naraw illi imbagħad il-ħajja tagħna tista' tibda tinex fid-daw tal-kelma. Allura mill-kelma l-morru għall-azzjoni, u hemmhekk il-lezzjoni divina ssir ħajja fil-veru sens tal-kelma, issir il-ħajja tagħna li aħna ngħixu. Bekk il-Bibja, il-Vanġelu ma jibqax kelma miktuba, imma jsir kelma lil mulej tagħni lili personali u li jien issa maħtuf mill-mulej nista' mmur ngħix din il-kelma. U għalhekk il-kelma ġib bidla u tiġdid li jiena u int maħniex kapaċi nġibu, imma li Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-kelma tiegħu jista' jġib din it-tiġdid fik u fil-Knisja llum. U jekk nagħmlu dan, il-mulejja naslim.